Fost twissijiet mill-President ta' Malta u kundanni minn qdiet u studenti l-kampanja ta' Roberta Bela komplet il-bot mill-iskrutinju tal-medja. Fil-waqt li deputat Prim-Ministru baqa' jinsisti illi għalissa mhux se jikkummenta aktar. Chris Ferna qed jgħid li marċieva ebda notifika jew taħrika b'mod uffiċjali minkejja li saru pubbliċi l-akkużi li għandhom fil-konfront tagħhom kemm Fern kif ukoll il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna illi bħal Fern kien parti mill-kabinet ta' Joseph Muscat. U fil-waqt li Joseph Muscat jinsab akkużat fost l-oħrajn b'assoċjazzjoni kriminali ħasil ta' flus u frodi flimkien ma' Conrad Mizzi u Keith Schembri, id-deputat Prim-Ministru wit il-leminija ta' Roberta Bela jinsab akkużat bi frodi fil-kas tal-Vitals flimkien ma' Edward Cicluna. L-erba' filgħodu sigħat biss wara l-aħbarijiet u r-rapporti li ħasdu pajjiż minflok ġixxa u ndirizza n-nazzjon quddiem din il-kriżi, Roberta Bela u sħabu għażlu it-triq tas-silenzju wara jiem jattakka l-ġudikatura u l-ġurnalisti. Net News stenna lil Prim-Ministru Bela l-ewwel reazzjoni tiegħu quddiem Kastilja madankollu baqa' ma tfaċċax biex imbagħad sar magħruf li filgħodu kienet iżur il-lokalità ta' San Pawl il-Baħar mingħajr ma sejjaħ il-medja. Ninsabu hawnhekk fi Pjazza Kastilja nistennew ir-reazzjoni tal-Prim-Ministru Roberta Bela madankollu il-Prim-Ministru mexxej il-Laburista l-erba' filgħodu għadu ma tfaċċax. Aktar tard Net News mar barra l-Parlament fejn Bela għażel illi jitkellem mhux dwar dan l-iskandlu iżda dwar l-elezzjoni. Nixtieq nitħaddet mal-poplu tagħna dwar il-proposti li għandu l-Partit Laburista dwar kif jemmel li għandu jkollu Ewropa aktar qrib in-nies, Ewropa ħjar, Ewropa li timmilita favur il-paċi u kontra l-armamenti mhux kif trida Roberta Mezzola. Illi jkollok deputat Prim-Ministru akkużat b'dawn l-akkużi naħseb hija gravi, Prim-Ministru. Nispjega f'da 30 ġurnata kif il-Partit Laburista beħsibu bil-manifest elettorali li għandu għal kull waħda ma' 68 lokalità ta' pajjiżna jkompli sebbaħ u jtejjeb il-lokalitajiet ta' pajjiżna. U meta pressat bid-domandi tagħna għażel illi jaħrab lejn il-karozza tiegħu. Issem il-proċess li qed quddiem il-qrati tagħna, id-domandi kollha li kelli nwieġeb għalihom għar-rigward il-proċess illi wassal għall-eluq tal-proċess verbal. Weġibtom illum il-ġurnata rridu nkomplu nitkellmu issa dwar kif se nkomplu ntejbu lil pajjiżna. Kelmek imma il-deputat Prim-Ministru kelmek Prim-Ministru offrilek ir-riżenja aċċettajta. Weġibt il-kap tiegħek. U konferma l-attakki fuq il-ġurnalisti. M'hemm ebda attakki. Laqas fuq il-ġudikatura. Intant il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono fi stqarrija uffiċjali appella tal-kalma u wissiet sabiex l-istituzzjonijiet, partikolarment il-qrati u l-ġudikanti, għandhom dejjem jitħallu jagħmlu xogħolhom f'serenità.